jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-Prim Ministru Robert Abela esprima it-tħassib serju tiegħu dwar xnijat l-inkjesta maġisterjali dwar il-konċessjoni ta' 3 ftarijiet intemmet propju mal-bidu l-kampanja elettorali għal elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej meta din suppost ingħalqet 4 snin ilu. Il-Prim Ministru esprima dan it-tħassib it-tnejn filgħaxija f'kummenti mal-medja barra l-Istazzjon One wara li ħasem fil-programm ġdid 806 u kien mistoqsi dwar dikjarazzjonijiet li għamel waqt l-eluq tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista meta sostna li l-ġustizzja ma tfissirx terrorizmu politiku. Dwar dan kien hemm attakk ikkoordinat mill-Partit Nazzjonalista u l-Establishment. Jiġifieri inkjesta maġisterjali li suppost ingħalqet 60 ġurnata. Sa nifhem jista' jkun hemm fatti speċi partikolari li kienu jeħtieġu lill-maġistrat tieħu iktar żmien mill-60 ġurnata li semmi l-liġi. Imma li ddum 4 snin u nofs. U tingħalaq propju mal-ftuħ ta' kandidatura tal-Parlament Ewropew f'kuntest ukoll li jinda xenarju kont ħadded dwaru wkoll 3 xhur u 3-4 ijiem ilu. Ma jqajjimlekx suspett lilek, ma jqajjimx suspett lill-poplu b'mod ġenerali jekk ngħid għalija. Jekk vera huwa dak li qed nisimgħu, nistab inkwetat mhux għax b'xi mod il-kwistjoni tat-timeline politiku fih innifsu, l-inkwiet ikbar tiegħi huwa illi organu ġudizzjarju jintuża għal dan l-iskop. Meta l-ġustizzja għandha tiddipartixxi għal kollox. Mill-kwistjonijiet partiġani politiċi, l-ġustizzja b'mod għami titwettaq il-ġustizzja. Mal-medja, Dr. Abela għamel referenza għal dak li ddikjara ftit ta' xhur ilu dwar l-inkjesta maġisterjali li tmexxiet mill-Maġistrat Gabriel Lavella. Sostna li dakinhar kellu indikazzjonijiet ċari li il-proċess ta' investigazzjoni partikolari seta' jintuża biex ifixkel it-timeline politiku marbut mal-elezzjonijiet li ġejjin. Il-Prim Ministru sostna li d-dikjarazzjoni li għamel nhar il-Ħadd saret preferenza għall-integrità u żmien tal-proċess ġudizzjarju u mhux dwar il-mertu jew individwi li jistgħu jissemmu f'din l-inkjesta. Biex it-timing tad-diskors, it-timing tal-inkjesta jgħidli li it-timing tal-eluq tal-proċess verbal mhux it-timing tad-diskors, mela meta huwa mistenni li nitkellem jiena sena wara li tiġi pubblikata il-proċess verbal, jew jekk verament huwa minnu li l-proċess verbal ġie trasmess mingħand l-Uffiċċju tal-Avukat tal-Maġistrat Inkwirenti għall-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali fi ftuħ il-kandidatura jista' jkun illi l-kap tal-eżekuttiv jibqa' sieket, però noqogħdu attenti ferm illi għandna dritt, kulħadd għandu dritt li jitkellmu jipproteġi l-integrità tal-proċess ġudizzjarju fl-aħħar mill-aħħar. Ir-rett amministrazzjoni tal-ġustizzja mhijiex tal-maġistrati u tal-imħalfin, hija ta' poplu għax il-poplu tagħna għandu jkollu sserħan il-moħħ illi il-proċess ġudizzjarju jaħdem b'mod neutrali u b'mod indipendenti. Il-Prim Ministru Robert Abela tenna li kulħadd jista' jasal għal konklużjonijiet tiegħu u daqstant ieħor id-deċiżjonijiet li se jieħdu fit-8 ta' Ġunju li ġej. Jiena konvintu għal il-poplu Malti Wawċi huwa poplu intelligenti, poplu li jaf jasal għal konklużjonijiet tiegħu u poplu li jekk se jara li l-ġurnata magħżula kienet propju l-ftuħ tal-kandidatura tal-elezzjonijiet tal-Konsilju Lokali u l-Parlament Ewropew. Il-1+1 tiegħu kulħadd se jagħmlu u daqstant ieħor imbagħad huma deċiżjonijiet li se nieħdu fit-8 ta' Ġunju. Jiġifieri jekk huwiex poplu illi lest jaċċetta rispettivament mill-mertu u mill-persuni, asħan miss-il-mertu u l-persuni. Imma jekk għandek tip ta' deċiżjonijiet, mbagħad il-poplu jrid jibgħat il-mandat tiegħu u l-verdett tiegħu għax imbagħad fl-aħħar mill-aħħar ħadd mhu aktar b'saħħtu mis-sovranità tal-poplu.